Dak il-ewwel servizz li jkun din il-ġimgħa propju minn ġewwa l-imdina, issa ngħaddu għat-tieni servizz fejn isir jittella minn hawnhekk minn ġewwa Ħalfar waqt l-anniversarju tal-50 sena minn meta bdiet tinbena il-karozza Ford Escort. Escort illi qegħdin naraw għall-ewwel darba bajnejna għalkemm konna qegħdin insegwuk fuq is-social media fuq Facebook bħalma taf inti qegħdin nitkellmu wkoll u dejjem ġejjin imma żmien dejjem kontrina. Il-biera ħadtilna li l-Escort għadu mhuwiex lest, però kellhom ħattellaw xorta. Grazzi tal-li tellajtu għax ovvjament. Bis-saħħa ta' Ruben li organizzaw hekk ovvja li ħeġġiġni l-intella u għatlu mhux lest qal imma fimni bażikament bis-saħħa tiegħu għamilt ħafna xogħol. Tajjeb ukoll. Il-ġimgħa biex niġi għaw iktar viċin biex ngħidlek, ma baqgħu xi affarijiet oħra. Tajjeb, ħaħna diġà kemm baqalu diġà fih ħafna xtara u inti tgħid li mhux ovvjament taf x'baqalu. Mela qegħdin naftidda l-Escort kif ġitek l-idea minn meta bdejt kemm taħdem fuqu. Bażikament qatt ma kont dilettant ta' Markwas, iktar ta' konswers dilettant jiena. All right. Meta xrajda l-ewwel darba fimxi 3 snin ilu hekk. Speċi ħadd feeling tagħhom hekk dilettant ovvja tal-Ford. Il-problema direttanti tal-karozzi kollha li meta taqbad karozza bad ma trid tibda toġbod. Mbagħad it-tifel dejjem ħaġġiġni jixtieq wieħed bil-Bubble Arches u hekk. U xrajda u minn hemm bdejt u mbagħad bdejt u spiċċajt għamilt. Tajjeb. Bda l-Escort tlajt għalija jidilna fejn tlajtu kif kienet l-esperjenza tiegħek hemmhekk. L-ewwel darba tlajna Concordia konna bih. Tajjeb. Morna Pergusa. Pergusa wkoll. U morna Rakalmuto, le, Monte Pellegrino. All right. Sir historic. Okay, Iva. U minn hemm bdiet, fimt, imbagħad tlajt oħra bih Rakalmuto. U minn hemmhekk kelli dal-garaxx u għad nagħmel wieħed naqra kif tixtieq inti. Kif nixtieq. Tajjeb, da qed nimmaġani kif xtrajtu ħallejtu hekk jew għamiltu xi affarijiet, brejkiet u fimt Excel aħjar, gearbox. Ma bażikament ma għamilt xejn iktar fih, fimt stickers u ma nżabax, ilu miżbot 38 sena. Kif inhu, tajjeb. Mela, nitkellmu fuq l-abjad. Issa, għadilna ftit, x'għamilnilu, x'armajnieh u x'inhu l-iskop tiegħu. L-iskop tiegħu li jkun għat-triq. All right. Number 1 u għal-trek. All right. Issa x'għamiltlu fimni tibda minn kollox, jinnaffih kollox u electric steering, jinnaff sequential gearbox, live axle, 6-link, Cosworth engine. Bażikament huwa hija Group 4 car, fim? Group 4 tissejja. U l-meravilja li specs tagħha ta' Group 4. U l-meravilja li x-xogħol huwa prattikament. Ix-xogħol huwa kollu tiegħek. Kollu tiegħek. Tajjeb, isir il-garaġġ tiegħi. Kollu. Kemm ilek għaddej? Sena u xarej. Laqqas huma. Kuljum, Qasuma ħalek, ma qasuma ħafna ġana nafu biex tara ma kont sabħadim ikun qed jarmaw kemm. Jiddependi l-ħin li jkollok. Għandi l-ħin u backless tiegħu. Ekku. U kuraġġ tan-nies li anke tella Facebook jibgħatulek lura, tagħmel kuraġġ li tkompli. Tifhem għax vera huma xejn huma ħafna dawn l-affarijiet. Ekku. Lin-nies isegwu u hekk, fim? X'baqalek allura Vince, ġaħ nistanna ġen biex naraw jiġri. Issa li baqa' exhaust manifold u turbo, l-ECU, fimt? Mappa u nistartja u ġifi baqax affarijiet kbar, fim? Tajjeb. Viċin ħafna. U diġà ddeċidejna fejn ħanżansnuh l-ewwel darba jew għadna le? Mmorru barra minn Malta jew hekk jew. Le, nixtieq nitla' trek. L-ewwel li nipprova trek, fim? Parti li suq naqraw l-ewwel ma timmur trek, Rakalmuto, fim? Dak l-iskop. Tajjeb. Aħna ħadna l-okkażjoni, nisperaw li meta tkun se tgawdih l-ewwel darba bil-skop għal fejn bnejtu mhux kif qed nagħmlu llum. Nkunu hemmhekk miegħek u nifilmjawk għal darba oħra. Ringrazzjak minn qalbi. Grazzi ħafna u prosit Vince. Grazzi. Prosit. Ġewwa Ħalfar rajna lil Paul Bezzina ukoll magħruf bħala l-Kuzzu. Għadok il seguna konna għajna miegħu meta konna nintervistaw Joseph u Ruben, Joseph Kutajjer, ekku bl-Escort il-Mark II li issa diġà bdejna ngawduh dak l-Escort. U hemmhekk kont semmejtilna li qed tagħmel Escort ieħor inti u
mid-dera, l-eskort u għal-est, x'qed Huwa nara sar. hawnhekk ġewwa ħalfar. Mela, Paul, għajdilna ftit, dal-eskort, x'magna fih, kif armajtu, x'inhu l-iskop warah fej beħsibek gawdih? L-Escort għamiltu b'mogna Toyota 3 GTI tas Celica All right. 20 turbo. Għawnek naraw illi fuq daw it-tip ta' karozzi l-Escorts il-Mark 1 saw kull tip ta' magni. Rajna rotary engines, rajna l-Cosworths, rajna u saħan sitra zibna anka magna Toyota. Toyota hija. Għax dil-mogna minn dejjem kont Għalfej inħobba. morta di l-magna, xieġelek? Għax inħobba mill-mogni Ġappuniżi nħobbhom ħafna jien. U dejjem kint mixtieq li nagħmel waħda minn dawn u din in l-għamil ta' xi 15-il sena jien. All right. Imma sa paspiċi durt l-Escort ressaqt il-mogna lura biex jiġi bilanċjat iktar għax għandi ħsib tiegħi mmur insuqu jet track saqallija All right. u modifikajt suspensions, breakijiet, insomma dak kellu li għandu x'jaqsam għalġa circuit. U llum tal-lajtu naqra hawnhekk u tastilluni. L-ewwel darba li ħareġ allura? Le, kif inhu s-siwa l-ewwel darba. L-ewwel darba. Għax milux lestu xi 3 xhur 4. Tajjeb. Issa, ovvjament aħna nafu li bħala xogħol huwa kollu Ejja. kollox minn taħt idejk. Ejja, u kelli lajnuna battal panel beater, il-quttu, u sprayer, Alex. U fuq il-magni Tony Engineering għaw tal-Marsa. U insomma, u jajnuni naqal ħbib Stefan minn Alla jkunu, għax femmeni ta' wiċ jien jidħolu. U miex jienu. Tajjeb. Issa, meta ħammurru sqallija allura? Meta ħammurru sqallija? Għandi ħsib 10 id-dieħel. Jekk ikun kella sewa. Viċin, la fejti, Paul. U Rakalmuto. Rakalmuto. Għandi ħsib immu. Prosit, trak sabiħa, tlajna kemm il-darba ħnemmek. U ovvjament għandek tiħu gost u għandek fejt gawdieħ mod sabiħ. Għaw mat, ġnaqra ħil-klajm jowek, ma titħajjax Paul, allura? Ma nafx għodni, forse nitħajjar. Ta' qalbek ħabba Joseph, ta' ta' meċej Għandu esperienza bizzejja. Joseph ilu jisuq bħala nafu dejjem b'Escort Mark II. Mela, ħanduru ftit mal-Escort aħna, Ejja. prosit, u jgħal nitkellmu ftit miegħek wara tiġi misqallija. Ejwa, nirringrazzjakom. Prosit Paul. Thank you. Essa, ovvjament ħadina shows ta' l-Escorts, dajna l-Escorts tal-kwarta mil, għandkom ħafna gadgets differenti. U l-lum huwa ċans li forsi sta' tfehmna ftit daw il-gadgets differenti x'inhuma x'issot waqt kwarta mil bil-ġen li kolkom ma jkunx possibbli. Għajdilna ftit. L-għamma għawek għandek switchboard fejn tistardja għandek tal-fan u għek u tal-ilma u għandek pompa biex tqaddem il-charge cooler. Tajjeb. Once tistardjajt għandek għandek dan Ija. titfaw il-qoddim ta' fażiklaġġ, titfaw il-qoddim. Dak il-first. All right. Mbagħad titilqu free u tafas dan il-reverse. Da biex til-reverse tibqa' żommu. Mbagħad għandek dan biex tibbrejkja qoddim biex tagħmel il-burnout għall-line lock. Right. Għandek di għawel gerijiet, second, third, top u fifth, komplet dej minn hemm. U dan tal-paraxut biex jinfetaħ il-paraxut bl-arja. Issa, just in case ma ħadimx dak, għandi ieħor hawnhekk, tisbet lilu All right. biex jaħdem xorta u jien ikollok forsi accident jew kastanar għandek il-pajerin tixbidlu l-kejbel minn hawn ukoll. Tajjeb. Il-perdu dak qed naraw misfel u xejn. Eżatt. Dak l-aħmar. U biex tistejġa bil-xismu, għandek iżżomm ta' fidek, iżda għandek switch miegħu biex għal-boost, biex jitalla l-boost biex titlaq. U kif nislu ġifieri jaqbad jaħdem kollox. Eżattu dak huwa switch li tantak id-darba l-oħra Ta' Santa Botta, eżatt. Id-darba għamiltlu tnej biex għul ma jittantanix. Jew wieħed jew ieħor. Dual circuit. Eżatt. Tajjeb. Nixtieq nirringrazzja huwa għax bil-għajnuna ta' Kristin Medmex il-moħ ta' l-ICU programma bil għax dak l-ICU ta' kollox tal-magna, Tajjeb. dik il-moħ tagħha. Tajjeb. Għalli għaw moħ kbiru. Misser nafu juħsib ħafna. Għandu moħ kbiru kapaċi ħafna dak il-tifel u nixtieq nirringrazzja Zisco tal-affarijiet u hekk, exhaust tal-affarijiet. Il-led il-għadmu u għajna ħafna fl-Escort, xazi u hekk u da. U kulħadd forsi biex ma ninsal ħadd. Tajjeb. Essa, pjanijiet, għalissa, nibqgħu nsuqgħu Malta u naqsu l-ħin? Jew għandna xi pjanijiet? Tirtana ħanitlu l-aħħar kwarta mil bieħ. F'Novembru issa? U ħawa fuq għax qed nagħmlu ieħor naqqa ħajar minnu. Tajjeb. Jiġifieri ħajjer tira dal-Escort? It-tir ħajr tira ħanlu magna eżar.
All right, ġibqaw ingawduh Magna fi klassi eżatt. differenti. John, thank you very much. Aħna nawgurawkom, ringrazzjakom. u nwedukom li nibqgħu insegwukom fl-avventura tagħkom kemm dal-eskort kemm min irid bil-ġdid. Grazzi ħafna. Forsi nsibu ħin niltaqgħu darba naqra mal-eskort il-ġdid qabel noħorġuh, naġa nitkellmu ftit bil-kwidu ukoll. Grazzi Johnny. Thank you very much.